Statistika maħruġa mill-Kummissjoni Ewropea konfermat kif Malta għandha l-orħos prezzijiet fl-Unjoni Ewropea kemm għall-petrol kif ukoll għad-diesel. Dan kif il-ġimgħa l-oħra l-prezz tal-petrol fil-Bulgarija qabeż dak f'Malta għall-ewwel darba f'diversi xhur. Skont iċ-ċifri uffiċjali Ewropej il-prezz tal-petrol ġimgħa ilu kien 6 ċenteżmi ogħla fil-litru. Dan waqt li d-diesel kien 11 ċenteżmu ogħla. Bekk il-prezz medju madwar l-Unjoni Ewropea laħaq l-euro 89 ċenteżmu għal-litru petrol u 2 ċenteżmi għal-litru diesel. F'Malta l-prezzijiet għadhom euro u 34 ċenteżmu u euro u 21 ċenteżmu rispettivament kif ilhom għal dawn l-aħħar 4 snin. B'kuntrast diversi pajjiżi Ewropea l-ewwel darba qed jiraw il-petrol jaqbeż iż-2 euro kull litru. Dan kif il-prezz tela għal 2 euro u 35 ċenteżmu fl-Olanda, 2 euro 25 ċenteżmu fid-Danimarka, 2 euro 13 ċenteżmu fil-Ġermanja u 2 euro u 12 ċenteżmu fil-Finlandja u 2 euro u 4 ċenteżmi fil-Greċja. Fejn jidħol id-diesel il-prezz qabeż iż-2 euro fil-maġġoranza tal-pajjiżi. Bl-aktar mill-qutin ikunu wkoll Olandiżi li issa qed iħallsu 2 euro u 48 ċenteżmu għal kull litru. Fid-Danimarka d-diesel qabeż iż-2 euro u 38 ċenteżmu, mentri l-Finlandja huwa 2 euro u 32 ċenteżmu u 2 euro u 30 ċenteżmu il-Ġermanja. Mill-bidu tal-gwerra fl-Iran il-prezz tal-petrol żdied bi 23 ċenteżmu madwar l-Unjoni Ewropea, waqt li d-diesel tela b'44 ċenteżmu. L-aktar mill-qutin kienu l-familji fl-Iżvezja fejn kien hemm żieda ta' 34 ċenteżmu fil-prezz tal-petrol u 67 ċenteżmu fid-diesel. Dan ifisser li għalihom il-fuels kważi żdiedu bin-nofs fi żmien 3 ġimgħat. Malta tibqa' l-uniku pajjiż fl-Ewropa fejn il-prezzijiet baqgħu stabbli. Minn barra hekk pajjiżna hu l-uniku fejn illum il-prezzijiet huma inqas milli kienu fl-2013.